Komplit tinstema l-kumpilazzjoni kontra Jordan Azzopardi, akkużat li kien il-moħħ wara ċirku ta' traffikar ta' kokaina, eroina u kannabis, u qed jaffaċċja 15 l-akkuża u tfajla tiegħu li jisimha ma jistax jixxandar b'ordni tal-qorti hija mixlija b'kompliċità f'dawn il-każi. F'seduta preseduta mill-Maġistrat Doreen Clark, l-Ispettur Frank Anthony Tabone mill-Iskwadra ta' kontra droga fisser l-investigazzjoni li waslet biex tinqabad l-operazzjoni sofistikata ta' traffikar ta' droga. L-Ispettur stqar li kienu ilhom jitlu rapporti fuq Azzopardi li qed jitraffika droga minn garax f'Birkirkara. Dawn is-suspetti bdew jiġu konfermati meta l-Pulizija innotat li persuni magħrufa għall-użu mid-droga kienu qed jiffrekwentaw l-istess garax. Il-Pulizija għamlet trejd fil-garax fejn instabu flus kontanti u droga. Fih kien hemm installata kamera ta' sigurtà li eventwalment intużat bħala evidenza. 16 il-persuna kienu ġew arrestati fosthom Axel Vella li ħa responsabilità tal-post. Iżda iżjed tard magħruf lil garaxxa ta' Charles Kirkop li qal li krih lil Azzopardi u saħansitra tal-pulizija l-kuntratt tal-kirja. Pazjent li jinsab f'Monte Carmeli li kien majjad biex jixed, għażel li ma jixedx għax jista' jinkrimina ruħu. Xedu wkoll rappreżentanti minn kumpaniji telefoniċi li ppreżentaw rekords ta' telefonati u messaġġi li ntalbu mill-qorti. L-avukat difensur istaqsal il-prosekuzzjoni kemm fadal xhieda li jridu jiġdu biex ikun jista' jressa it-talba l-ħelsien mill-arrest. Il-każ ġie differit għal 23 ta' Awwissu biex tittieħed deċiżjoni dwar it-talba għal ħelsien mill-arrest. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.